I normali li meta pajizek jiġi faħħar internazjonalment u jħet iħossu gburi. Għalek, gburija li pajizi jinsa fuq u dimnet biex i l-persuni li saftit zminilu kienu għadhom id-diskriminati u jitfaċċaw hitan u mibeda intolleranza. Gburija li namel parti minn dan il-movement li għadin neħi tal-imoddi u juarrap mentalita antikwata li damet id-domina wis is il-soċieta maltija. Għi minn dejjem kont favur id-drittijiet tal-minoranzi fil-Parlament Ewropew u ġiliet kontra kull tip ta' diskriminazzjoni fostom dik kontra l-persuni omosessuali. Pal membru tal-Intergroup for LGBTI tal-Parlament Ewropew ma nistaqqat naċċetta li xaħat ikun trattat mod differenti sempliċement minħabba ġibdit sessuali tijaw, jew taħħa. Malta hija l-ewwel pajis fl-Ewropa li b'konvinzjoni għazel li jgħaddi liġi li tajt ħat ma jistaj il-reklama jew jammel terapiji li l-persuni homosexuali biex jissir konverzazzjoni ta' s-sessuali ta' taħħom. Iġi fir li jiprovaw id-dawru li xaħat għej għal biex ma jkunx għej. Mux biex ħat ma jistaj dan, izda professjonisti li jabdu jiprovaw jikonvertu persuni għej jistaw jieħlu multa sa' 10,000 euro u sentenza ta' sena priġunerija mankux edha nesaġera jeknajt li Malta edha tikteb l-istoria f'dan l-qasam. Fil-5 ta' deċembru, il-Parlament Malti approva l-affermazzjoni tal-orientazzjoni sessuali l-att dwar l-identità tal-ġeneru u l-espressjoni tal-ġeneru u l-karatteristiċi sessuali. Mux tabxen li l-medja internazjonali tat prominenza u faħret li l-Malta feġġi deskritta pala laqwa pajis Ewropew -e għadrittijiet LGBT. Ifatti il bbc The Guardian u l-Huffington Post fost soħrajn kienu minn tal ewwel li faħru l pajjiżna u l-gvern laburista ta' dan il-pass storiku. Ovjament, il-gvern malti tal-Prim Ministru Joseph Muscat ma jagħmilx l biex jaqla l-prosit, iżda għax fil prinċipi ta' tolleranza u kontra kull tip ta' diskriminazzjoni. Padan kollu, it-tifħir tal-medja internazzjonali huwa konferma mill-laqwa ta' kem pajis naqabad id-direzzjoni ta' tajba mill-elezzjoni tal-2013 lawn. Ninsab ċerta li l-pass li ħadet Malta ikun segwit in pajjiżi oħrajn u madwar id-dinja. Ma' ninsewx li dinja għzira implementat diversi riformi soċjali kem ilu li ġielet il-gvern laburista li fżewċu okkazjonijiet Malta inna ta' tlunu tal-akbar pajis li rispetta id-drittijiet ta' personi LGBTIQ. Ma' ninsewx fl-ħar ukoll, Malta illegalizzat id-divorzju u drittijiet ekvivalenti għaż-żwieġ lil koppji omosessuali, inkluż il possibilta li jaddottaw it-tfal. Malta hi wieħed minn ħames pajjiżi biss li jagħti l persuni LGBT drittijiet ugwali fuq livell kostituzzjonali. Irrid ngħid prosed kbira tax-xogħol li qed il-Gvern dan qasam permezz tal-Ministru Elena Gaddalli li għada i premjata u koll pala l s-sena. il ġenerazzjoni il tal-lum u anke ta' għada se jgawdu min tali deċiżjonijiet li taw drittijiet ta u, u li lil dawk li fil-passat kienu Kazbra. U li jingburija l-pajizi.